Il-UHM Voice of the Workers se tkun qed tordna azzjonijiet industrijali wara li l-Gvern ma daħħalx fis-seħħ avviż legali biex tieqaf id-diskriminazzjoni ma' ħaddiema tal-kuntratturi li jagħtu servizz lill-Gvern. Dan tħabbar mill-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Joseph Vella meta l-ġimgħa li għaddiet kienet jindirizza l-konferenza annwali fl-okkażjoni ta' Jum il-Ħaddiem. Matul il-konferenza ntqal il-kwistjoni kollha iddur mal-fatt li fl-aħħar snin ħaddiema tal-kuntrattur kienu qed jispiċċaw jagħmlu l-istess xogħol tal-kollegi tagħhom li jaħdmu mal-Gvern imma kellhom kundizzjonijiet inferjuri. Is-sena li għaddiet wara snin twal ta' pressjoni mill-UHM Voice of the Workers u minn unions oħra, il-Gvern kien ħabbar li se jgħaddi liġi biex jindirizza din il-kwistjoni darba l dejjem. Iżda minkejja li din il-liġi daħlet fis-seħħ l-affarijiet ma nbidlux fost diżappunt u għadab mill-ħaddiema mill-quta. Inutli noħorġu bil-pompa u nagħmlu legal notice 128 kulħadd sema bija, kulħadd jewden fuqha. Imma 4 xhur wara li suppost daħlet għadna għaddejjin bl-inġustizzja u bla direzzjoni. Wasal iż-żmien li eżof il-ġimgħa d-dieħla il-managers tat-taqsimiet mill-qudiem minn din is-sitwazzjoni nordnaw azzjonijiet industrijali. Azzjonijiet industrijali biex niddefendu l-interess tal-ħaddiema li fl-aħħar mill-aħħar jekk mhux se nagħmlu waħna, da mhux se jiġi qatt waħdu x-xogħol. Joseph Vella fisser kif il-UHM ilha xhur sħaħ titlob kjarifiki dwar kif se jimxu l-affarijiet imma se jkollha tmur għal azzjonijiet industrijali għax ma kienx reġistrat progress. Fid-diskors tiegħu Vella tkellem ukoll dwar l-isfruttament ta' ħaddiema barranin minn pajjiżi barra l-Unjoni Ewropea u semma kif il-UHM kienet avviċinata minn ħaddiem li kellu l-parti l-kbira tal-paga tiegħu imnaqsa tant li spiċċa b'madwar 60 euro biss fideh. Dan it-tnaqqis fil-paga seħħ bl-iskuża li qatawlu diversi spejjeż fosthom l-akkomodazzjoni, id-dawlu l-ilma, il-biljetti tal-ajru u spejjeż oħra relatati ma' tobba, tilqim u permessi tax-xogħol. Joseph Vella sosta illi minkejja li dan hu illegali, affarijiet bħal dawn għadhom qed iseħħu. Il-kap eżekuttiv tal-Union esprima tħassib tiegħu li meta l-UHM ġibdet l-attenzjoni fuq dawn l-abbużi, l-awtoritajiet qalu li jinsabu konxi ta' dan kollu, daqs li kieku kienet xi ħaġa normali. Mhux qed isir xejn għaliex dan li qed jiġri huwa istituzzjonalizzat. Da jafu bih li qed jiġri. U jafu bih il-ministri li qed jiġri. L-importanti huwa li ma jibqgħux joħorġu dawn il-payslips. Ma jsirux dawn l-abbużi. Fil-messaġġ tiegħu tkellem ukoll dwar il-legat li ħalla warajh il-Papa Franġisku u temm id-diskors b'silta minn tiegħu ma jeżistux unions mingħajr ħaddiema, iżda ma jeżistux lanqas ħaddiema ħilsa mingħajr trade union.